Wara li ġie żvelat li Kunsill Nazzjonalista fil-Mosta immexxi mis-Sindku Joe Gatt iddeċieda li bla konsultazzjoni ta' xejn jressaq riżoluzzjoni biex jibdel żona pedonali fil-qalba tal-lokal u biex mill-ġdid tinfetaħ għat-traffiku l-ġimgħa kollha, l-organizzazzjoni Żminijietna Leħen ix-Xelluk sostniet li bil-maqlub il-Kunsill għandu jappoġġja żoni pedonali u jinvesti f'teknoloġija AI li taqqat l-istess rotot pedonali. Kunsill preċedenti fil-Mosta li kien immexxi mis-Sindku Laburista Chris Grech kien ħaseb biex il-proġett massiġġ tal-pjazza u l-madwar li ġie inawgurat fil-5 ta' Ġunju li għadda mill-Prim Ministru Robert Abela joffri żona aċċessibbli għan-nies mis-Sibt filgħaxija sal-Ħadd filgħodu. Soluzzjoni li Żminijietna insistiet li għandha tibqa' sostnuta u mhux eliminata. Fuq il-midja soċjali, Jason Mikallef ħabbar it-tnejn li l-Kunsill attwali Nazzjonalista ressaq riżoluzzjoni biex mill-ġdid iġib il-pjazza l-użu tal-vetturi biss il-ġimgħa kollha. Deċiżjoni li turi l-ipokrezija u l-wedi fiera tal-Partit Nazzjonalista li jipritka li għandu l-ambjent u l-komunitajiet għal qalbu. Iżda fi stqarrija, l-Għaqda mhux governattiva appellat lil kunsill il-ġdid Mosti biex jaħdem għal sitwazzjoni fejn kulħadd ikun rebbieħ fil-każ li din il-pjazza ewlenija tingħalaq parzjalment tat-traffiku. Żminijietna saħqet li żoni pedonali, anke każ żmien limitat, għandhom jiġu promossi u mhux bil-maqlub. L-organizzazzjoni żiedet tgħid li diversi studji wrew li kull fejn hemm bliet li jagħtu importanza lil xi żona jew żoni pedonali u l-użu tar-roti, dan raw żieda fin-numri ta' nies li jżuruhom. Flimkien ma' dan, Żminijietna qalet li l-istess kunsill għandu wkoll jippromovi l-mixi waqt li jinforma lil pubbliku bl-aħjar rotot tal-mixi. L-istess organizzazzjoni tennid bl-appell biex għaqdiet soċjali, ambjentali u kulturali jwasslu dan il-messaġġ ukoll lill-Kunsill tal-Mosta ħalli jirtira r-riżoluzzjoni li mistennija tiġi deċiża f'Ottubru li ġej. Tennit li sistema ta' rotot pedonali siguri u ppjanati jħallu impatt pożittiv fuq l-għajxien ta' residenti, speċjalment ta' tfal u l-anzjani.